Kumitat ibbażat fl-Istati Uniti u l-lan tiegħu li jippromovi l-protezzjoni tal-ġurnalisti appella lill Prim Ministru Joseph Muscat biex iwaqqa' l-livelli fil-konfront tal-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia. Il-Committee to Protect Journalists ta' New York huwa organizzazzjoni mhux governattiva u li ma tagħmilx profitt li fih dan hemm mal-40 espert fuq il-promozzjoni tal-medja ħielsa madwar id-dinja. Il-Prim Ministru kien ifittex lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia wara li din ippubblikat storja fejn tisħaq lil mara tiegħu Michelle Muscat, il-beneficial owner tal-kumpanija offshore eGrant. L-istorja kienet tgħid ukoll li f'eGrant għaddiet somma ta' €1,000,000 minn kumpanija bbażata f'Dubai u li hi ta' Leyla Alijeva, bint il-mexxej tal-Azerbajġan Ilham Aliyev. Skont il-Kumitat, il-livell tal-Prim Ministru għandu biss l-iskop li jkompli jpoġġi pressjoni finanzjarja fuq il-familja Caruana Galizia u jwaqqa' l-wiegħda tal-Prim Ministru li jressaq għall-ġustizzja lil min ordna l-qtil tagħha. Fittra mibgħuta lill-Ambaxxatriċi Amerikana f'Malta Kathleen Hill, il-Kumitat tal-Protezzjoni tal-Ġurnalisti appella wkoll il-Gvern Laburista biex jitlob lil membri oħra tal-Gvern biex iwaqqgħu il-livelli tagħhom fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif il-familja wirtet 37 livell. Fl-ittra kienu kkupjati wkoll ir-rappreżentanta permanenti għal Malta Marlene Borg kif ukoll il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Elena Grek. Id-Direttur Eżekuttiv Joel Simon saħansitra kritika lill-Prim Ministru li qal li qed jeddet bil-pulit il-konsorzju ta' ġurnalisti bl-isem ta' Daphne Project li akkużhom li qed jiktbu biex iħammġu isem Malta. Reazzjoni bħal din fil-konfront ta' investigazzjoni ġurnalistika internazzjonali ma tagħmilx ġieħ lil mexxej Ewropew illi jgħid li qed jaħdem għall-ġustizzja fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia kif huwa wkoll lan ta' Daphne Project, iddikjara Joel Simon.